F'dak iż-żmien Ġesù kellem lin-nisu lid-dixxipli tiegħu qalilhom: fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Farisej. Mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh. Iżda tagħmlux kif jagħmlu huma, għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jorbtu qatet kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor. Waqt li huma stess anqas b'sebhom wieħed ma jridu jħarkuhom. Kull ma jagħmlu, jagħmluh għal għajnejn in-nies. Għalhekk ikabbru l-filatterji u jtawlu l-ġmiemen tagħhom. Iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzetz u lin-nies jsejħulhom rabbi. Immintom tħallux min isejħilkom rabbi, għax l-imgħallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll aħwa. U sejħu l-ħadd missier fuq din l-art, għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smawiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja, għax il-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Il-kbir foskom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa, u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulejn. Tismani nitkellem mulej, taqra kitbieti, issegwi l-argumenti tiegħi, taħsebni konvint, impenjat, kważi perfett. Kultant nilabha wkoll tal-kritiku tal-imħallef tas-suġġeritura l-oħrajn. Imma jekk kun tafni tajjeb mulej kif tafni int, tinduna kemm jien inkonsistenti, kemm għandi defiċjenzi, kemm għandix nirranġa. Ma naħsibx li lilek tiskanta kwis mulej id-differenza bejn Pach Pich u Emil, bejn ideal u realtà, bejn pritki u prattika. Taf kemm aħna debboli, kemm għandna vista qasira, kemm aħna egoisti, imma twissina kontra sens ta' superiorità, ta' disprezz, ta' arroganza mal-oħrajn. Int ma tridniex nippretendu għat-tal-imħallmin, ta' padruni, ta' salvaturi. Mulej, ejni nara t-travu li hemm f'għajnejja qabel ma nipprova nekk it-tibna minn għajnejn ħuti. Ejni nkun iżjed koerenti biex nara f'nejn il-ħuti b'umiltà u b'servizz. Mulej, jekk illum tistaqsini x'irridek tagħmilli, inwiġbek blatlaq li kolli kliem u fatti. Klimet lek ħafna mulej. Xewqat u rejtek ukoll. Għat-tiġdid tal-oħrajn naħdem mhux ħażin. Imma ma jkunx aħjar jekk nitkellem iżjed u nwettaq iktar, jekk nippretendi inqas mill-oħrajn u ferm iżjed minn istess. Ara inti mulej. Bis-salib imxejt quddiemi.